Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Wara xar snin mit-twaqqif tagħha l-ħamis wara nofsinhar tħabbret riforma kruċjali li se tkun qed issaħħaħ l-Aġenzija tal-Għajnuna Legali. Din l-Aġenzija tagħti assistenza legali lil dawk bi dħul baxx jew problemi soċjali u ma jkunux jistgħu jqabdu avukat tal-għażla tagħhom biex ikun jista' jiddefendihom quddiem il-qrati Maltin. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Ġustizzja Effiċjenti, Ġustizzja Aċċessibbli mill-Ministru responsabbli Jonathan Attard li tenna kif dan ikompli juri li kulħadd għandu dritt għal aċċess ugwali quddiem il-ġustizzja. Hawnhekk intqal kif bħala medja din l-Aġenzija kull sena titratta bejn 800 u 900 każ. Fil-fatt ċifri li nataw waqt il-konferenza anke fil-preżenza ta' qatt ta' avukati u prokuraturi legali, l-Aġenzija ħadet ħsieb madwar 2300 każ ċivili bel-2015 u l-2023 fil-waqt li bel-2017 u s-sena l-oħra ittrattat aktar minn 3000 każ kriminali. Dan apparti l-għajnuna li tat lil vittmi tal-kriminalità, dawk tal-vjolenza domestika jew abbasi tal-ġeneru. Fil-bidu ta' twaqqif ta' din l-Aġenzija kien hemm ingaġġati 16 il-avukat u prokuratur legali, iżda dan in-numru żdied għal 21 fl-2017 u issa b'din ir-riforma ittripla għal 59 avukat. Id-direttur tal-Aġenzija Bruno Zara għalilna kif permezz ta' tisħiħ imħabbar fejn qabel kellek grupp wieħed ta' avukati li jrid jagħmel kollox, issa dawn se jkunu mqasmin għal ċirkostanzi differenti. Issa se jkun hemm diversi panel bi speċjalizzazzjonijiet skont il-panel li jkun. Li hemm se jkun hemm panel apposta għal qorti kriminali, panel apposta għal ċivil, żewġ panels għal vittmi, wieħed sabiex jirrappreżentaw il-vittmi fil-qrati u l-oħra sabiex tuhom il-parir, u mbagħad hemm il-panels ukoll tal-prokurati legali. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq kif din ir-riforma u miżuri oħrajn ikomplu juru l-impenn tal-Gvern favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Rridu wkoll nassiguraw li dik il-saltna ta' dritt li qed tkompli tissaħħaħ bl-ġijiet li jkomplu jiġu riformati, emendati biex jirriflettu s-soċjetà tal-lum, ikun hemm ukoll aspett ta' aċċess għall-ġustizzja. U dak li qed nassiguraw b'din ir-riforma billi żidna triplajna il-professjonisti legali li prestaw servizz fl-Aġenzija Servizzi Legali biex nassiguraw li kull min għandu bżonn illi kollu aċċess għall-ġustizzja għal raġuni jew oħra dan isib l-istat tramite din l-Aġenzija li jkun ta' spalla liħ. Fl-istess konferenza saret iċ-ċerimonja tal-ħatriet tal-avukati u prokuraturi legali li se jkunu qed jaħdmu fl-Aġenzija għall-Għajnuna Legali.